Filwaqt li din il-ġimgħa l-Ministru Rodrigue Galdès saħaq li l-problema tal-għoli tal-ħajja hija indirizzata u l-Ministru Silvio Xkembri ma kienx jaf kemm jiswew il-ħobs u l-ħalib u Giulia Farrugia ħarbet milli twieġeb fuq l-għoli tal-ħajja, kważi xahar qabel il-budget il-Prim Ministru Robert Abela waqt intervista ta' nofsija fuq ir-radju tal-Partit Laburista ma ħass li kellu jitkellem dwar dan is-suġġett li tant qed jinkwieta lill-familji Maltin u Awċin. Filwaqt li l-poplu Malti qiegħed kontinwament jitkellem dwar dan is-suġġett għal fatt li l-prezzijiet ta' affarijiet bażiċi qed ikomplu jolew u l-pagi qed jibqgħu l-istess, il-Gvern qed jibqa' jaħrab milli jindirizza din il-problema. Stħarriġ tal-Miskow juri li għal 86% tal-Maltin il-ħajja għoliet minn 3 snin ilu l-hawn. Meta saret ilhom mistoqsija dwar x'inhi l-problema ewlenija li jaffaċċjaw personalment, 26% u ċowe Malti minn kull 4 isemmu l-għoli tal-ħajja. Barra minn dan 59% tal-Maltin iħossu li mhumiex komdi daqskemm jixtiequ. Dan għal kontrarju ta' Gvern ġdid nazzjonalista li huwa kommess li jindirizza l-għoli tal-ħajja b'miżuri konkreti fosthom li jkun hemm investiment u titjib fi-dħul tal-ħaddiema li jkun jirrifletti l-ħiliet u x-xogħol li jwettqu kif ukoll b'monitoraġġ tal-prezzijiet fost oħrajn. Intant, waqt li kien intervistat fuq l-istazzjon Laburista, Robert Abela minflok tkellem dwar l-impenn tal-Partit Nazzjonalista li qed jaħdem biex pajjiżna joħroġ mill-grey list tal-FATF, il-Prim Ministru nfex f'attakk partiġan. Dan fl-istess ġimgħa meta sirna nafu li minn meta pajjiżna spiċċa grey listed f'Ġunju li għadda kien hemm 24 kumpanija li waqfu l-operat tagħhom minn Malta. U bħal kull nhar ta' Ħadd minflok joffri soluzzjonijiet, il-Prim Ministru reġa' għażel li maqdar lill-Partit Nazzjonalista. Tkellimna forsi llum tkellimna ftit iżejjed dwar il-Partit Nazzjonalista. Xerona De Bono, Net News.